Ma wiċċ il-flamenko. Li għalix bil-flamenko hekk, isek tħossok iktar hekk. Inti għajnek blu, suppost il-flamenko jkunu hekk għajnjom skuri, Spanjoli ju. Mela inti tisfel flamenko allura f'dak il-każ. Nipreferi nħalli. Mill-waħda. Emmi ġinaws! Mela fidejja! Tajba, ta' sobet kont tisfel. Fidejja għandi l-ktejjeb bil-lirika u kif ukoll hawnhekk issibu is-CD ta' Lajna tal-Poplu ta' din is-sena. Fihom issibu il-lirika kollha f'dal-ktejjeb u kif ukoll is-16 il-kanzunetta li ħaddu sem il-lejla għal prezz ta' 10 euro biss. U mbagħad ukoll ta' minna jgħidilkom jekk tqalbu fuq wara ssibu wkoll anka per-istima ta' ġderna. Xorta ġo, għax għatlu isma' tagħmlux fuq ir-ritratt tagħna jista' mhux qed nidru biżejjed, imma ovvjament xorta rjulkom. Informazzjoni dwarna. Il-ktejjeb għal 10 euro biss li tistgħu wkoll takkwistaw u jkollkom tifkira ta' Lajna tal-Poplu 2015. Issa? Ħanibdew daqsxejn issa bl-unuri u il-premjazzjonijiet. Karatteristika oħra tal-Lajna tal-Poplu hi li jonora lil xi persuna li tul is-snin tat kontribut qawwi fil-qasam tal-kanzunetta Maltija. U din is-sena Sinjuri l-Unur l-għanja li tibqa' se jingħata lil Filip Vella. Però qabel ma nistiednu lil Filip u l-palk, xtaqna ngħidu kelmtejn fuq Filip ukoll. Hemm ħafna xi tajtu jekk nibdew insemmu kemm għamel għall-mużika Filip nispiċċaw nagħmlu hawnhekk xi 15. Ekku, mhux ħandejqukom, però għandna ftit informazzjoni rigward Filip Vella. Fil-fatt Filip Vella ħasem fl-Lajna tal-Poplu għal 12 sena konsekuttiva. U barra 12 kanzunetta li preżenta hu ħasem ukoll bħala kompożitur u awtur f'diversi kanzunetti oħra. Għal Filip l-esperjenza fl-Lajna tal-Poplu kienet speċjali għaliex tagħtu l-opportunità u l-libertà li jżewwa u jlaqqa l-lingwa Maltija li jitan tal-qalbu, ma' diversi stili ta' mużika li ħafna kienu jgħidu li ma jgħoddux u ma japplikawx għall-lingwa tagħna. Ħassu liberu wkoll li jitratta suġġetti kontroversjali, ħafna drabi b'mod satiriku. L-ebda festival ieħor ma joffri l-istess opportunitajiet. Għana niftakru wkoll f'kanzunetti u daw ta' fuqhom bħal pereżempju Xjiem Purtani, Marija, Il-Protesta, fil-każ Grazzi u oħrajn li għadhom popolari sal-lum il-ġurnata. Filip apprezza wkoll l-ambjent li joffri dan il-festival, fejn ir-riżultat mhux daqshekk importanti u fejn m'hemmx l-istess pika li ħafna drabi jista' jkun hemm festivals oħrajn. Barra minn hekk ġi tajjeb illi ngħidu illi Filip dejjem ġab riżultati tajba għaliex rebaħ il-festival darbtejn, ġi fit-tieni post 3 darbiet u darbtejn fit-tielet post. Il-kanzunetti li bihom ħasem fl-Lajna tal-Poplu huma tant tal-qalbu li anke dedika CD. Mertu kbir ukoll tmur għall-awturi illi kitbu miegħu fosthom l-awturi nsemmuhom Joe Farrugia, Mario Fene Caruana, Alfred Sisant, Joe Kirkop u Joe Julian Farrugia. Nistiednu fuq il-palk lil Noel D'Amato, il-koordinatur tekniku ta' dan il-festival biex jippreżenta il-premju l-għanja li tibqa' lil ħatħlif Filip Vella. Proset. Mela, nħorġu lek mikrofonu ħalli tajdinna żewġ kelmiet, nżommu lek aħna. Nippruvaw nieħdu ħsibu ħafna, għanti ħanamlu hawnhekk tajjeb Filip. Filip Vella, Sinjuri! Max il-darba xorta ħossni emozjonat ta' il-darba, ħanajdilkom. Qabel ma nibda ġifieri l-affarijiet ma tantx bdew jidhru tajbin minn meta laqt 50 jiena ħossni. Għax għalaqt 50 ma tantx kienet xi birthday vera favorit tiegħi. Imbagħad insomma spaltitu ġani u għandi arqupi ġani u għandi l-pressjoni u għandi l-aċtu. Bax kien jonqos ċali xkembri tal-Lajna tal-Poplu ġempillek jgħidlek isma' Filip ħantuk regal inti tal-li għamilt qabel. Tfisser blot, spiċċajt, ċertifikat lest, xogħolok għamiltu. Biss l-assa stednuni ħanħu gost nagħmilkom naqsam magħkom ftit memorji ta' 12 sena li ħadsem f'dal-Lajna tal-Poplu għax xinku qed nippreparhom tinduna li fit-12 sena fil-każ fil-fatt ħafna mill-kanzunetti jirriflettu anke x'konna qed ngħixu f'dak iż-żmien li għamilna ħafna kanzunetti kif għamlu llum insomma. Ukoll
Iġviri, ħadgost naqsam ma'kom, u nixtieq naqsam ma'kom anke tal-kanzunetti b'mod verament qasir. Bdejt l-ewwel darba fl-1995. Irċivejt klim minn Mario Fene Caruana dak iż-żmien u jiena qatt ma kont ħadsem festival biss intfajt fil-kamra fejn m'hemm bżonn nispjegalkom li ma hi. U jaħaddin dan il-klim fidej, insomma, u 2 minuti wara t-tila il-mara tijaj għattara smaħħadin, u 2 minuti kan tajtira dil-kanzunetta. U dik insomma għalt li ġej, għattara ħanibata ta' fl-Anja tal-Poplu, jina għatma kont ħadsem festival kif għattilkom. Għattara ħanibata bħala ġok fl-Anja tal-Poplu. U insomma, dina batta dil-kanzunetta u il-kanzunetta kienet ċaħġa hekk. X'importani jekk taħtejja sakranazz, jekk il-bib maqful katnazz, x'importani, importani biss il-but, importani minn sajmut, basta jħalli li l-infenfer u baxxut. Importani biss il-but, importani kemm sendu, għax bil-liri tista' tixtri l-aħħar jum. X'importani jekk bħalissa ta' ma' ġenbi qed titbellab jew inkella ħabta u sabta jaqadrit mitulu flar. Jiena x'naħti jekk bħalissa tfaqqa gwerra alla rieda jew inkella x'għandix naqsam jekk iġnien jimtela skart. X'importani jekk l-irwiega qed ibasru xitwa kifra inkella ħabta u sabta jaqafjan lil amorin. Jiena x'naħti jekk l-iskejjel donnhom saru manikomju. X'għandix naqsam jekk il-lejla għadu jmekkek l-assassin. Jiena x'naħti x'għandix naqsam. Jimportani biss il-but. Importani minn sejmut, basta jħalli li l-inferfer u baxxut. Importani biss l-lum, importani kemm sendu, għax bil-liri tista' tixtri l-aħħar jum. X'importani jekk l-irħula jisfaxxaw, jekk fil-bliet jibqa' l-babaw, x'importani. Jekk minn is-Sersbal kienet l-ewwel darba li intużat rap f'kanzunetta Maltija u jiena ħadsem tal-festival u bħala l-ewwel darba kienet no problem ġejt it-tieni post. Allura mela la ġejt it-tieni post dal-ewwel festival nibqgħu nieħdu sehem u fil-fatt is-sena ta' wara 1996 kien żmien fejn kienu isiru ħafna protesti u Mario Fene Caruana reġa' batt li kliem u semma kanzunetta tal-protesta fejn li nibqa' niftakar fl-1996 kien dak iż-żmien konna morru nagħmlu video ta' kull kanzunetta u aħna konna morna il-belt ħadd xi membri tal-familja tiegħi u xi ħbieb tiegħi għamilna ma nafx kemm kartelluni jisna organizzajna protesta, kulħadd ħares lejna u trid tkun vera ma tistħix, hekk noqgħod naħseb jien, trid tkun vera ma tistħix biex tagħmilhom dal-affarijiet. Imma insomma, u l-kanzunetta kien jisimha Il-Protesta, kienet xi ħaġa hekk. Tistgħu tkantaw ċabx no problem. Nipprotesta kull filgħodu mal-lilum, nipprotesta għax fil-kju ma rridx indum. Nipprotesta f'nofsinhar għax tikel mhux fuq in-nar ma rridx nisfa' fattiġi ġogallinar. Nipprotesta kontra l-kaċċa kontra s-sajt, nipprotesta tal-ġara tellet ħajt. Ma naqbilx mal-istatut ma rridx noħroġ flus mill-punt biex ta' fuq ikompli jerda' l-batut. Kartelluni kontra r-re, flok il-grok nieħdu kafè. Xi kultant flok ngħidu iva ngħidu le, frattarija qabdajjat. Ħadd ma der interessat, ara nara dil-kumidja kif spiċċat. U dik kienet il-protesta insomma. U rġaj ġejt it-tieni post. Mela darbtejn u rġaj ġejt it-tieni post. Sejrin tajjeb mhux ħażin. Allura t-tielet sena fl-1997 għad issa nbiddel għad ma jistax ikun jibqa' nagħmel burdelli. Mela ħanibqa' jien Filip magħruf għal song serji, kantant serju. Mela ħanibqa' nmur il-festival ta' Anja tal-Poplu noqgħod inkanta l-burdelli. U Mario Fene Caruana reġa' batt li kanzunetta kien jisimha ċensurati. U din kienet titratta, is-suġġett kien li aħna jisna għandna vizzju bħala għandna mentalità bħala Maltin li noqogħdu lura li ma mhux ngħidu xi kelma u naqgħu ċajt jew il-bqija noqgħod lura bħalma ta' kont żgħir jien alla ħares kont nissogra ngħid xi kelma żejda x'ommi tara tibrieqam kwiet, allura konna noqgħod lura. Għandna din mentalità issa servili. Allura kont kantajt il-kanzunetta vera serja, kienet ħafna minna parlant u l-korus kien xi ħaġa hekk. Censurati, wenzurosi censurati, eremiti u eżiljati,
għadhom jibżaw minn xi ħakem komunist. Ċensurati, wenzurosi ċensurati, minn ġu fommhom ikkalzati, għadhom jemnu illi sidhom terrorist. Imma dik is-sena kien għadu niftakar il-festival sar fil-Sala tal-Mediterrana konferenzi, iċ-ċabċib kien bil-inqas u kulħadd iħaresni b'ċerta erra u nervi kbar. Għax dan kulħadd pretenda minni li ħammur nagħmel it-tielet burdell għat-tielet sena konsekuttiva. This song biex ġejt. Aħna mhux hekk irridu di x'kienet. Insomma, darbtejn it-tieni u dik is-sena ma ħadd xejn. Is-sena ta' wara mort għall-aħar. Għax is-sena ta' wara li kienet l-1998 jiena ppreżentajt xi festival għal kanzunetta tagħni tal-poplu u s-song għas biss daħlu ma ntażlux mal-finalisti. Biss kont ktibt diska lil Herman Bonacci ta' iż-żmien u Herman Bonacci għaddewlu żewġ kanzunetti għall-festival u qalli ismani ħankun ta' ruħ tajba u qalli fil-każ li ktibta li jagħmilha int. U s-song kienet xi ħaġa hekk. Sirt nemmen fl-oroskopju għaliex qatt ma nġibha żewġ. U dejjem matul ħajti kelli nimxi kontra l-mewġ. Ma nafxhom biex marfettilla, ma skappaċ il-dillistilla, ma ħasbitx ta' xejn fit-tul u ġejt bezzu. Jekk titla l-lotterija, lanqas biss ma niġi qrib. U jekk fa' epidemija, għajt l-ewwel li l-isib. Torta dill-istilla jekk nitħajjar għal-bikilla għajt l-skur jispiċċa l-fula ġejt bezzu. U bezzu, fuq kem jimbezzu, nixti nibdel il-futur, forsi ndawar il-binnur. Bezzu, fuq kem jimbezzu, u jekk taħt ċiħod bħali, laqqaw miħaj ħajt kunslani, ma nifurrakx għal dal-mamula żmien fid-dur. Fuq klim ta' Joe M. Farrugia, dik kienet is-sena fejn jien beżżul u rbaħt il-festival, l-ewwel festival laqt irbaħ f'ħajti fil-fatt. Kien dak l-1998 u l-bieraħ. Umbagħad fl-1999 jiena irċivejt klim darba verament tajjeb ta' Alfred C. Sant, ma nafx qiegħed preżenti hawn. U dik is-sena fl-1999 ppreżentajt kanzunetta fejn jien kont kandidat għall-elezzjoni indipendenti. Li bqa' niftakar ukoll f'din il-kanzunetta li issa nsemmalkom parti minnha, kienet li morna nagħmlu video ta' din il-kanzunetta f'bar għadni niftakar Gwarda Manġa. U jiena l-bist insomma jisni ta' kandidat, dħalt f'dal bar, qed jiffilmjawni jiena għattilhom ħankun kandidat indipendenti insomma u tittara n-nies biex jaraw jekk kien nix aħmar jew blu. Jara dawn jekk jinvestu fija f'xi vot u se jekkwistaw xi ħaġa. Insomma, kienet biċċa interessanti, għalhekk ma tantx imbattajt tal-politika wara din il-kanzunetta, ma l-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. Meta li l-nies tivvota, kull familjanti skoda, nagħmel djar tal-kuntentizza, tisma' daqq u tieħu pizza, ma' sinizza tkun baħbuħ. Meta li l-nies tivvota, weda nagħmel kelma soda, lil-batut u l-fir jitpaxxa, l-ebda vettu l-ebda taxxa, brata baxxa nieħdu r-ruħ. ċabxib spiċċat. Meta li l-nies tivvota u sew naqbes l-akbar kwota, ġita b'xejn noħodkom Spanja, inħallsilkom ix-xampanja, ta' warajna jħallsu djum. Nażel isem li jibrilla, bil-lejl jixel u jleq binħar. Tiegħi il-kbir partit tas-silla u fl-arma nwaħħal ras ta' Mela, u kministers ġejna fit-tielet post. Umbat wasal is-sena 2000, is-sena tal-millenju, kulħadd jgħid fuq il-millenju li se jiġri diżastru kbir għal mħabba l-Y2K u l-businesses ħajfallu, għasna fallu aħna għamilna song il-millenju bye bye, il-klim kien ta' Joe Kirkop. U s-song kienet xi ħaġa hekk.
Kellna xita ta' reklami li ħajruk murali klit, speċjal menju tal-millenju, mola s-sema l-prezzijiet. Ma jistawx jinsew għajnejna il-mortali maħruqin, is-swar meraviljusi bit-triangli minn xurin. Il-millenju ġi għadda, jisu qatt ma ġara xejn, dan negozju serħu rasom mill-babaw tal-Y2K. Għajna bil-problemi, bil-ħofor fit-triqat, il-krisi finanzjarja memx li najdu li spiċċat. Mbagħad wasal 2001 u fl-2001 jiena kelli l-kanzunetta li libqa' not sal-lum bħala l-isba' kanzunetta li qatt ktibt, mill-kanzunetti kollha li ktibtu biex ngħid jiġifieri din vera infissira. Il-kliem ukoll kien ta' Joker Cop, niftakar ċempiltlu fl-ewwel tas-sena u għatlu ismani, dis-sena l-għani tal-poplu nixtieq nagħmel kanzunetta forma ta' talba imma mhux bi kliem konvenzjonali. Għatlu nixtieq nagħmel talba ma' differenti. U l-klim batuli Joker Cop għatni nozzu sal-lum u l-mużika għamilta fuq stil tal-kitarrist favorit tiegħi Mark Knopfler ta' Dire Straits u l-kanzunetta kienet xi ħaġek. Tal-lejl memx li norqod kemm għandi tewdin u qed ħaniġi nkellmek kif għandi ftit ħin. U nixtieqek tismani kif hawn skit perfett. It-tfal diġà radu u tfejt l-internet. Ma nafx daqqa waħda kif sirtek nervus. U tiegħi biss tajjeb tajt x'kemm sirt merus. Tajt Alla insini sirtek ħażin. Xi drabi naħsibha nisħed xi destin. Aħfir li ma Marija, Marija, Marija. Aħfir li ma Marija, Marija, Marija. 2002 dik Marija ġejt it-tieni post, 2002 erġajt erbaħt il-festival għat-tieni darba. Reġa' kitib li l-klim Joe Farrugia li għandi fortuna miegħu. U l-son kien jisimha fil-każ Grazzi, fejn din kellha żewġ stanzas, żewġ versi minnhom li kienu umoristiċi ma' b'messaġġ fil-każ Grazzi, imma mbagħad l-aħħar vers kien fih xtomod u l-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. Lis-sinjura u lis-sinjura ta' kuxjenza ftit misjura illi kull mument qed tagħti każ l-ambjent. Għandek pudil jieħu ħsiebi, sirtu ġġibu wara bibi, jagħmel mandra u lanqas biss tikkoreġih. Issa meta nirfisa fil-każ Grazzi naħseb fih. U kemm hawn nies li b'arroganza jew għax forsi b'injoranza m'għandhomx sens ta' ftit rispett imqar kemm jiddominawni, jumiljawni, jiddispravni u jaħarquni, jistifnuni, jitilquni u marru lem. U xi qalb tajba daqs Neruni li mid-drogi sar baruni, ħaqqu kull rispett minn għandi l-ewwel nett. Għax li t-tifla sfrattajtili, l-familja kissirtili, issa t-tifel ma jafx fejn l-onestà. Fil-każ Grazzi komplikaw dil-libertà. Grazie, verament templiet. Memorji. 2003 kien iż-żmien kienet sena fejn f'Malta ktajx kemm kien hawn teleserials fuq television. Ta' min isemmi Ipokriti, Simpatiċi, Undercover, Angeli, Wenzu Rosi, Villa Sunset, Fenomeni, Edin Sew.
teleserials. Allura, Julian Farrugia kitib li klima l-kanzunetta li kien jisima Reċti. U għal xiex kitib l-kanzunetta xaħna dawn il-teleserials kollha tajt xħabta għanna nirreċtaw fil-ħajja naturali tagħna. Per eżempju, nieħdu ċitazzjoni għax tkun qed tgħaddej ħafna u tgħidlu l-pulizija meta jien ma tarax, ma kontx għaddej le. Fuq il-park kelli ħafna minn dawn l-atturi li kienu jieħdu sehem ta' teleserials fosthom u ta' min isemmi u nixtieqhom tagħtu ċabċipa lil Mary Rose Bonello li ħallietna ftit ilu kienet miegħi fuq il-park. Aħna poplu jħobb ir-reċti, speċjalment fuq it-TV. Għanna ħafna atturi bravi ma ngħiduha kif inhi. Ħafna oħrajn atturi dejjem jirreċtaw kull xejn ikun. Kieku kellna nieħdu l-Oscars nirbħu xi terz ta' miljun. Min huma l-ipokriti fejn marru simpatiċi. Min qiegħed undercover għanx li fostna ma tantxaw. Wenzu Rosef bew xi rokna, forsi marru Villa Sunset. Dawn fenomeni ta' żmienna veru poplu qegħdin sew. 2004 il-kanzunetta ktibt kemm il-klim u kemm il-mużika jienu kienet song li jiena għalija personali ħafna. Kont għamilt song fejn trattajt il-tlet ħbib tiegħi li għext magħhom meta kont żgħir u kif għadda żmien u spiċċat il-ħbiberija ta' magħhom. Nixtieq nirrakkontakom l-aħħar stanza ta' wieħed mill-ħbib tiegħi u x'kien se tisimgħu il-kliem ħadd indunaw għal min qed ngħid. Il-kanzunetta kienet xi ħaġa hekk. It-tielet ħabib tiegħi karattru misterjus għalkemm jien qatt ma rajtu messaġġi jibgħat ksus m'għandux xi ambizzjoni kwiet ta' ftit kliem jadirni meta nibki irid bispaċi u slim u jien kultant inwarbu infittex l-avventura biss x'jien nasal fix-xifer u jkun li jżommni lura fil-fatt xejn ma jrid minni ta' kull ma jagħmel miegħi hekk lilu dejjem sibtu tal-akbar ħabib tiegħi. Grazzi ħabib, miegħek birtu tal-limt ngħix aħjar. Fimt li l-ħajja mhix biss wartu sar. Grazzi ħabib, f'qalbi ħallejt sinjal ċar. Grazzi. Qed nieħu gost naħli l-ħin għax is-soltu meta kont nieħu sehem fil-festivals jien ikun hawn xi ħadd mistieden naraħ demonju jien kont għax ngħid fittex eħles ħankunu nafu minn rebaħ ħallu ninkihom naqra jien. Ma kważi lest. Fil-2005 għamilt kanzunetta wkoll il-kliem kienu ta' Joe Kirkop, jiġifieri jien onorat li jien mill-Mellieħa, Mellieħi, onorat iktar milli jien Mellieħi li jien Malti. U fil-fatt is-song li kont tibna għal dik is-sena kien jisimha Jien Malti keċaġek. Jien naf niċċajta bis-sandi difetti ikonna nammettu li maħniex perfetti. Jien qalbi tajba ma nobgħod il-ħadd jien li ninbidel skur ma jkun qatt jien Malti. Qatt ma niċċħadd li Malti għal-kem sar fid-daqs skur bħal-hawn ma ssib imkien jien Malti. Bil-ħelu u l-mor jiena Malti. M'iniex se ninbidel kuntent nistqaru ngħid bin min jien. Grazzi. Qabel ma ngħaddi għall-aħħar sena nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil dawk kollha, il-kumitati kollha, in-nies kollha involuti li organizzaw dal-Festival Tanja tal-Poplu għal dan is-snin kollha. Ħaqhom ċabċipa verament kbira.
Dan wieħed mill-uniċi festivals li baqa fejn jistgħu il-kantanti, il-kompożituri u l-awturi preżentaw il-mużika, il-kanzunetti bil-Malti. Jiena naħseb li hawn bżonn nagħmlu pressjoni kbira fuq kulħadd biex il-mużika Maltija tieħu spinta. Jiena naqbel il-mużika Maltija li għandha nagħtu spinta trid tkun mużika tajba, m'għandniex skużi biex ma tkunx mużika tajba. Imma wasal iż-żmien li anke fuq ir-radios f'Malta kollha tidħol liġi bħal f'pajjiżi differenti fejn il-mużika Maltija jkollha persentaġġ dedikat għal mużika Maltija. Bnu, dawk il-kanzunetti li smajna l-lejla, jekk jinstemaw hawnhekk u jinstemaw imkien iktar. Ġifieri dik il-ħaġa li rrid ngħid. Nixtieq nirringrazzjahom ukoll tas-sodisfazzjoni taw lili li ħadd sehem f'dan il-festival għal 12 sena sħaħ u l-lejla reġgħet ġeddit il-memorji kollha. U grazzi lilkom tas-support li dejjem tajtu lill-kantanti u kompożituri u awturi Maltin. Grazzi minn qalbi. Fl-2006 ħadd sehem fl-aħħar kanzunetta li ktibt il-mara tiegħi qiegħda quddiem jekk ittuha ċabxiba tistħi naqra xejn hekk. U din jisimha Ħanini. Bija nsellmilkom u grazzi tal-ilqajtuni l-lejla. Grazzi ħafna. Fil-kesħa u l-bart, fis-saħħa u l-mart, intlisbaħ fost l-aqwa li hawn. Bis-sima fil-pront, imħabba fil-font, jien mingħajrek ma kontx nasal sa hawn. Ħuġġieġa ta' nar, infjamma fit-dar, imlejtni b'verli nissel kuraġġ. Fik ħabiba dejjem sibt, tajtni kull ma ridt, għalik tal-versi ktibt ħanini. U jekk għad jgħaddi żmien, ftakar f'dawn il-kliem, inħobbok bla waqfien. Ħanini. Grazzi. Sinjuri, Filip Vella!